Waqt l-ewwel mastreli tal-Partit Laburista għal din il-kampanja elettorali, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li nhar l-erba' il-Partit Laburista se jkompli jħabbar aktar proposti ta' ġid għal poplu Malti u Awċi. Bil-Gvern iwiegħed li se jibqa' jkun hemm f'kull stadju tal-ħajja tal-poplu. Dr. Abela semma diversi proposti li se jwettaq Gvern Laburista fosthom il-proposti għaż-żgħażagħ li jridu jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom fejn il-Gvern se jkun qed jislef sa 25% tal-valur tal-proprjetà mingħajr interessi fil-waqt li jżomm dak is-sem bħala garanzija sakemm ix-xerrejja jkunu jistgħu jħallsuh lura. Il-Partit Laburista jipproponi li żgħażagħ li jibdew jaħdmu full-time jew jiftħu startup ma jħallsux taxxa fuq l-ewwel 30,000 euro ta' dħul tagħhom matul l-ewwel 3 snin. Skont il-proposta żgħażagħ jistgħu jiffrankaw sa massimu ta' 12,300 euro addizzjonali. Dr. Abela qal il-miżura għandha tajn liż-żgħażagħ biex jibdew jibnu ħajjithom finanzjarjament u tabboġġja wkoll il dawk li jkunu qed jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Semma l-proposta ta' żieda fil-lif tal-maternità bi 8 ġimgħat biex jitla' għal 26 ġimgħa waqt li l-lif tal-paternità jirdoppja minn ġimgħatejn għal xahar. Il-Partit Laburista jipproponi wkoll 6 xhur ta' parental leave imħallas mill-Gvern li jkun jista' jinqasam bejn iż-żewġ ġenituri kif jiddeċiedu huma. Skont il-proposta dawk li jaqilgħu sa 70,000 euro fis-sena jibqgħu jieħdu l-istess paga waqt il-parental leave. Fl-indirizz tiegħu Dr. Abela qal li Gvern Laburista ma jaħdimx bil-politika ta' awsterità kif qal li jopera l-Partit Nazzjonalista u spjega li bi gvern immexxi minnu il-poplu żgur li mhux se jerġa' jgħaddi mid-tbatija li kien għadda minnha taħt tmexxija nazzjonalista. Dr. Abela qal li Gvern Laburista fl-aħħar snin kien ma wieħed u kull waħda minnha matul l-isfidi internazzjonali minn pandemija għal gwerer, inflazzjoni u kriżi tal-enerġija fejn il-pajjiż dejjem ħareġ aktar b'saħħtu wara kull sfida. Qal jekk jingħata l-fiduċja il-poplu se jkollu serħa lil moħħ bil-Gvern se jkun hemm għall-poplu f'kull stadju tal-ħajja għall-familji, għall-ulied, għaż-żgħażagħ u għall-pensjonanti fejn wieħed li taħt Gvern Laburista il-pensjoni qatt mhux se tiġi intaxxata aktar.